Waqt xogħol ta' skavar li qed isir bħala parti minn proġett ta' akkomodazzjoni affordabbli fil-Fgura, instabu fdalijiet arkeoloġiċi rari li jmorru lura għal żmien l-Arab f'pajjiżna madwar 1000 sena ilu, meta parti mhux żgħira mill-popolazzjoni f'pajjiżna kienet Musulmana. Il-perit responsabbli minn dan il-proġett tal-housing, Stephen Muħaġar, dawwar lil One News madwar is-sit li qiegħed ħdejn ir-roundabout qabel wieħed jaqbad il-qasam industrijali ta' Bullebel. Is-sit imiss ma' triq id-Dejma, triq il-Karmnu u triq tax-Xemx u l-Qamar. Huwa spjegalna kif iż-żona ġiet immarkata mill-awtorità tal-ippjanar li ħarġet il-permessi bħala waħda arkeoloġikament sensittiva. Kien għalhekk li inqasmet f'partijiet differenti sabiex tiġi protetta żona fejn jinstabu l-fdalijiet arkeoloġiċi. U għalinna li wieħed jista' jinnota l-marki tal-Cartrucks, it-trinek agrikoli kif ukoll numru ta' silos antiki. Kien fil-fatt fis-silos fejn instabu numru ta' fdalijiet arkeoloġiċi fosthom ħaġra b'iskrizzjoni bl-Arbi, platt u vażun. Tabu ħafna fdalijiet minn epoki differenti fosthom dik il-ġebla b'iskrizzjonijiet Arab li nstabet f'dik il-ħofra li qiegħed hemmhekk. U bħal dawn is-silos hemm żewġ silos oħra fuq dik in-naħa fejn anke saħansitra nstab platt sħiħ hemmhekk. Min-naħa tiegħu is-Sovrintendent tal-Patrimonju Kulturali Kert Farrugia spjegalna x'inhuma s-silos u trinek illi jinsabu fiż-żona. Numru ta' silos sostanzjali illi fi żminijiet iżjed riċenti aktar għall-Medjuevu daw ġew maqda f'kumpless wieħed u kienu jintużaw għal ħażna tal-qamm kif ukoll aktar għal ħażna tal-ilma. Apparti minn hekk, fdalijiet arkeoloġiċi fis-sit kienu Cartrucks kif ukoll trinek agrikoli. Kert Farrugia tkellem ukoll dwar ir-relevanza ta' dawn l-iskoperti u partikolarment tal-ħaġra b'iskrizzjoni bl-Arbi li nstabet madwar 8 metri taħt l-art. L-oġġett li tkellimna fuqu hija din il-ħaġra li qed naraw warajna. Hija ħaġra li qed tintuża bħala lapida, ġejja minn kuntest funerarju illi nstabet f'sit ta' kostruzzjoni fil-Fgura. Huwa qalilna li din jidher li tmur lura għal żmien il-Medjuevu u hija miktuba bil-Kufiku, skrittura Arbija li kienet tintuża fil-qedem għal kitba fil-Kuran u għal iskrizzjonijiet dekorattivi fuq moniti, binjiet u lapidi tal-oqbra. Għalkemm it-traduzzjoni tal-iskrizzjoni għadha mhux lesta, is-Sovrintendent tal-Patrimonju Kulturali indika li l-kitba probabbilment hija waħda ta' natura reliġjuża u marbuta ma' ritwal relatat mal-mewt. Li għamel is-sejba ta' din il-ħaġra partikolarment sinifikanti u rari u għal-fatt li s'issa l-uniku artifatt simili ta' żmien l-Arab f'Malta li qatt tinstab barra r-Rabat ta' Malta kien wieħed fir-Rabat ta' Għawdex. Għalkemm l-Arab ħakmu lil Malta għal 221 sena sħaħ bejn is-sena 870 u l-1091, ftit li xejn instabet evidenza arkeoloġika ta' dak il-perjodu ħlief għal ftit labidi tal-oqbra. Intant ix-xogħol fuq il-proġett tal-akkomodazzjoni affordabbli se jibqa' għaddej b'mod li jħalli l-parti fejn instabu l-fdalijiet arkeoloġiċi mhux minsusa. Fil-fatt, il-pjanti oriġinali ġew emendati b'mod li s-sejbiet jiġu preservati f'binja f'forma ta' mużew li se jkun aċċessibbli mhux biss għar-residenti tal-blokka imma wkoll għall-komunità tal-madwar bil-possibilità wkoll li dan ikun qiegħed jagħti opportunitajiet ta' impjieg lill-istess komunità. Il-proġett se jkun fih 117 l-appartament li se jinkrew brati konvenjenti ta' kera skont il-politika tal-Gvern li jara li kulħadd ikun jista' jaffordja li jkollu saqaf fuq rasu. Il-proġett se jkun jinkludi wkoll garaxxijiet u spazji oħrajn għal parkeġġ inkluż għal persuni b'diżabilità. Kelliem għall-Ministeru tal-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli qal il-One News li għall-mument kien hemm dubji dwar jekk l-iżvilupp kienx se jkun possibbli li jsir u kien għalhekk li l-proċess tal-Awtorità tal-Ippjanar ħaf it-tul. Dan seħħ minħabba li kellhom jitresqu pjanti ġodda li jirriflettu l-arranġament neċessarju biex tiġi rispettata l-importanza ta' dawn is-sejbiet.